Bil-mod il-mod in lejn id-data tal-10 ta' frar li bħalma tafu hija l-festa tan-nawfraġġju tal-Apostlu missierna San Pawl fuq il-Gżejjer tagħna. Heritage Malta għandha dan is-sit f'idea li jissejjaħ San Pawl Milqi li b'xi mod għandu rabta mill-qrib ħafna ma' din l-istorja. Skont il-ktib tal-Atti tal-Apostli li fih insibu diversi iskrizzjonijiet tal-Evangelista San Luqa li kien qed jikkumpanja lil San Pawl meta kien nawfragat fil-gżira tagħna. Hawnhekk f'dan inħawi kien hawn il-villa ta' dak li kien il-gvernatur ta' Malta li kien jismu Publius. Dan Publius kellu villa kbira f'dan inħawi u fiha kien jipproduċi ż-żejt. Fil-fatt hawnhekk kien hawn ħafna oqsma taż-żejt. Din il-villa skont San Luqa kienet tinsab x'imkien viċin tal-Port Ruman, il-port li kien l-iktar viċin lejn il-belt l-antika ta' Melita, dik li llum insejħula l-Imdina. Dan il-Port Ruman kienet id-daħla ta' hawnhekk dik li llum insejħula is-Salini, jew l-inħawi ta' Burmarrat. Nafu fiċ-ċert li f'dak iż-żmien, ġifi fiż-żmien Puniku Ruman, hawnhekk kien hawn port importanti ħafna u kien l-eqreb baħar lejn il-belt l-antika ta' Malta. Din il-villa li tinsab tħares fuq dan il-port, it-tradizzjoni li skont kif isemmi San Luqa tajt li hawnhekk kienet il-villa ta' dan Publius, il-post fej San Pawl skont it-tradizzjoni fejjaq lill-missier Publius li kien il-gvernatur ta' Malta kif għattilkom u b'dan il-fejqan il-Maltin emnu fit-tagħlim li kienet jgħallem San Pawl. Tradizzjoni li hawnhekk kien hawn villa li fiha kien jiġi prodott iż-żejt kienet xi ħaġa li ilha teżisti għal mijiet ta' snin. Però meta beda jsir l-arkeoloġija u bdew isiru l-iskavi bdiet tingħata iktar sugu din it-tradizzjoni u beda ħireġ ir-realtà ta' dan il-binja. Hawnhekk mill-fdalijiet li nstabu jidher ċar li fil-fatt din kienet villa importanti ħafna li apparti li kellha l-parti fejn kienu jgħixu fiha n-nies kellha wkoll il-fabrika fejn kienu jiġi prodott iż-żejt. Mill-inħawi tal-madwar meta ġew saru xi skavi wkoll instab li fil-fatt l-inħawi tal-madwar kienu kollha oqsma li kellhom ħafna siġar ta' żebbuġ, jiġifieri l-frotta li minnha nagħmlu iż-żejt. Dan kompla saħħaħ din it-tradizzjoni li hawnhekk kien hawn din il-villa importanti. Mill-bixra tal-villa mbagħad jidher li min kien jipposedi dan il-bini kien bniedem li kellu pożizzjoni tajba fis-soċjetà u kien bniedem kif ngħidu aħna l-Maltin sta bene, allura seta' ikollu post bħal dan. Dan ikompli jaqbel ma' dak li qal San Luqa meta qal li din kienet il-villa tal-Gvernatur ta' Malta. Fl-1964 il-Missjoni Arkeoloġika Taljana bil-kunsens tad-Dipartiment tal-Mużewijiet bdiet skavi intensivi fuq dan is-sit. U mal-ewwel der fiċ-ċar li hawnhekk kien jiġi prodott iż-żejt. Id-diversi tipi ta' masar differenti ta' żejt li nstab juri biċ-ċar li din kienet fabrika li kienet tipproduċi ħafna żejt. Ħaġa oħra li turi dan kienet in-numru ta' ċisterni u ħwat fejn kien jintrefa' ż-żejt wara li jkun masur biex bekk u mbagħad jiġi esportat. Il-fatt li din kienet viċin tal-port kienet tagħmilha iktar faċli biex iż-żejt jitgħabba fl-anfori u jiġi saħansitra esportat barra l-pajjiż. L-iskavi ma tawx raġun biss il dawk li kienu jissostnu li hawnhekk kienet post agrikolu fejn kien jiġi prodott iż-żejt, però taw raġun ukoll li tradizzjoni li hawnhekk kellu l-kult antik Pawlin. Dan il-kult kien eżaltah b'mod kbir il-Gran Mastru Alofio de Winjakurt fis-seklu fil-bidu tas-seklu 17, meta huwa kien bena din il-Knisja li qed naraw mibnija fuq dan is-sit. Il-Knisja hija ddedikata lil San Pawl, però hija mlaqma San Pawl Milqi, jiġifieri l-post fejn tlaqa' San Pawl.
U win jakord bnija propju għawnek għax kien jemmen bisħiħ li din kienet il-villa fej San Paul fejja il-Missir San Publiju. Mitraċċi li nstabu ukoll anka minn ġebla li fuqha kien hemm imnaqqax witch, ħafna mill-arkeologi jgħidu li dan il-witch kien witch tal-qaddis jew aħjar tal-Apostlu San Paul li tpoġġa hawnhekk bħala ex votu. Dan ikompli juri li din dan il-kult u din id-devozzjoni kienet ċaġa b'saħħitha ħafna f'dan l-inħawi. Il-Grammastru Alofio de Winjakurt għamel minn kollox biex ikabbar il-kult Pawlin f'pajjiżna. Fil-fatt dan il-Grammastru kien ħa taħt idejh it-tmexxija tal-Grotta ta' San Paul fir-Rabat li hija l-iktar post devot jew aħjar fejn hemm l-ikbar kult ta' San Paul f'pajjiżna. Ma' din il-grotta jew aħjar fuqha huwa kien bena knisja ddedikata lil San Publiju. Faċċata tagħha huwa bena dak li jissejjaħ il-kulleġġ Winjakurt li kien marbut ukoll mal-grotta ta' San Paul. Barra minn hekk huwa beda jdur is-siti storiċi fejn kien hemm it-tradizzjoni tal-kult Pawlin u jibni knejjes hemmhekk ukoll bħalma melaw kif diġa għattilkom f'San Paul Milqi fejn bena din il-Knisja, bena knisi oħra fix-xatt San Paul il-Baħar dik li hija magħrufa San Paul tal-Ħġejjeġ fejn skont it-tradizzjoni San Paul kien qabbad il-ħġieġa u kien ġie migdum mill-lifa. Hemm ukoll biex inbniet il-Knisja ta' San Paul tat-Tarġa fin-Naxxar fejn skont it-tradizzjoni hemmhekk San Paul pritka l-ewwel darba u barra minn hekk ukoll kien ħadem biex saret l-għajn li nsibu x-xemxija dik li hija msejħa għajn Rażul, jiġifieri l-għajn tal-Apostlu fejn skont it-tradizzjoni wkoll San Paul kien ħabbat mal-blat hemmhekk u ħarġet nixxija tal-ilma biex setgħu jixorbu minnha dawk li kienu naufragati miegħu. Dan kollu l-Grammastru Winjakurt kien għamlu ma' bniedem ieħor li kien jismu Benegas li bil-benedizzjoni tal-Papa seta' jkabbar il-kult Pawlin f'pajjiżna. U traċċi tiegħu u x-xogħol li għamel għadhom jidhru sal-ġurnata tal-lum. It-tip ta' kappella li nbniet fuq dan il-post hija tipika tal-bidu tas-seklu 17. Kappella ċkejkna b'naqra ta' tzuntir. Il-fatturi li nsibu fil-faċċata huma wkoll simili it-tieqa tonda speċjalment fuq il-bieb prinċipali li kienet fi żmien li nbniet fiha hija l-istil tipiku tal-kappelli ta' dak iż-żmien. Meta kif għattilkom fi snin 60 tas-seklu ieħor bdew l-iskavi, l-art ta' din il-Knisja u t-tzuntir kellhom jinqalgħu biex b'hekk setgħu jinkixfu il-fdalijiet tal-villa li qed jinsabu propju taħt il-Knisja. Jekk kien hemm xi dubju fuq il-produzzjoni taż-żejt f'dan il-post, meta sar l-iskaf hawnhekk taħt l-art tal-kappella, żgur li dan id-dubji inqataw għal kollox. Għax hawnhekk instabu ħafna fdalijiet ta' makkinarju tal-ħaġar li kien jintuża għal proċess taż-żejt u għall-ħażna tiegħu. B'hekk bdew l-iskavi taħt din il-kappella, l-iskaf kollu kien komplut u llum il-ġurnata nafu id-daqs ta' din il-villa u dak kollu li kienet tipproduċi. Heritage Malta dan il-post iżommu bħala post fejn jinfetaħ fuq talbit speċjali u anke f'okkażjonijiet speċjali. Barra minn hekk hawnhekk isir numru ta' studju u anke saħansitra skavi għadhom isiru sal-ġurnata tal-lum. Barra minn hekk ukoll isir xogħol ta' konservazzjoni f'dan il-post biex b'hekk dan il-patrimonju jiġi salvat għal ġenerazzjonijiet futuri. Is-sit ta' San Paul Milqi volju wieħed mis-siti magħluqin ta' Heritage Malta. Huwa wieħed mill-iktar siti importanti fl-istorja ta' Malta, huwa wieħed u hija l-ikbar dar Rumana li għandna fil-Gżejjer Maltin u hija għandha rabtiet sija reliġjużi ħabba l-kult ta' San Paul kif ukoll ħabba l-importanza tagħha fl-industrija taż-żejt Rumana. Kif tiġa għedna volja s-sit huwa magħluq, aħna dejjem naħdmu ħid fit mal-Kunsill Lokali kemm ta' Burmarat kemm ta' San Paul il-Baħar biex nippruvaw insibu fondi li huma importanti ħafna għall-konservazzjoni tas-sit
Kif ukoll nagħmlu l-mezz li s-sit infetaħ mill-inqas darba fis-sena l-pubbliku in ġenerali. Fil-fatt il-Knisja ta' Burmarrat torganizza kull sena fil-Festa ta' San Pawl fl-10 ta' Frar u d-disa għar-residenti ta' Burmarrat, kif ukoll is-sit jinfetaħ għall-pubbliku. Kif diġa għedt, il-ħidma hija kontinwa mal-Kunsil ta' Burmarrat, speċjalment li jgħinha ħafna biex inżommu s-sit fuq tiegħu. Kif ukoll qed nippruvaw inġibu fondi għall-konservazzjoni tas-sit li ilu magħluq huwa mitluq sa ċertu punt għal dal-aħħar kważi 30 sena, però qed nippruvaw inġibu l-fondi għalih biex dan is-sit jiġi żviluppat u finalment eventwalment miftuħ għall-pubbliku. L-arkeoloġija nafu li fi żmien Puniku jew aħjar fi żmien Rumani, Malta kienet magħrufa għal tliet prodotti partikolari. Dawn kienu l-qoton, il-produzzjoni tal-għasel u l-produzzjoni taż-żejt. U post bħal dan San Pawl Mill-Qin tina evidenza ċara ta' kemm il-produzzjoni taż-żejt kienet xi ħaġa importanti f'pajjiżna li saħansitra kien jiġi esportat. Hekk ġejna fit-tmiem ta' din id-dawra li għamilna f'dan il-post imsejjaħ San Pawl Mill-Qin fejn barra li tajna daqqatajn lejn dak li qalilna u kitbinna l-Evangelista San Luqa, tajna daqqatajn ukoll lejn ir-riżultati tal-iskavi u l-arkeoloġija x'qaltilna minn dan il-post. Aħna ser niġu fit-tmiem ta' din ir-rokna tagħna, però il-programm Malta u Lin Imminna ikomplu.